Is-sibt fil-għaxija ġiet ippreżentata wirja ta' 17 il-pittura tal-artist Juan Patricio Morlete Ruiz, pittur tas-seklu 18 li huwa meqjus bħala wieħed mill-aqwa ta' żmien tiegħu, pitturi li ġew irrestawrati minn Joanna Healy Mikallef. Il-wirja qed tittella fil-Palazz tal-President il-Verdala fil-Busquet. Bir-restawratriċi li s-sibt ippreżentat ix-xogħol ta' restawr fil-preżenza tal-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca u diversi ambaxxaturi. Il-pitturi juru xeni ta' portijiet Franċiżi fuq inċiżjonijiet xogħol ta' Claude Joseph Vernet, xeni ta' Firenze fuq inċiżjonijiet ta' Giuseppe Zocchi u pitturi oriġinali tal-Belt tal-Messiku. Skont Healy Mikallef il-pitturi kienu intenzjonati bħala set u Manet News jitkellem dwar is-sinifikat tal-pitturi u r-rabta tagħhom ma' Malta. Sibna inventarju ta' Viceroy Bucarelli li fih hemm imniżla probabbilment dawn il-pitturi. Inserta li dan il-viċire kienu wkoll kavallir tal-Ordni ta' San Ġwan għalhekk naħsbu li dawn intirtu mill-Ordni u wara mewtu ġewwa Malta. Il-proġett ta' konservazzjoni beda billi ntażel l-aħjar trattament li kien hemm bżonn isir bl-inqas intervent possibbli u b'mod reversibbli. F'diskors tal-okkażjoni il-President ta' Malta irringrazzjat lir-restawratriċi u lit-tim kollu tagħha li għenu sabiex il-kultura u l-wirt storiku ikunu jistgħu jiġu kkonservati.